Baqgħu bla tweġiba l-mistoqsijiet li batnet News lil Taka Construction, waħda minn tal-anqas żewġ kumpaniji torok li bejnietom se jkunu qed iġibu Malta madwar 5,000 ħaddim Tork biex jaħdmu fuq proġetti ta' kostruzzjoni. Din iċ-ċifra hija waħda approssimattiva u baqgħet ma ġietx miċħuda mill-awtoritajiet konċernati. Fost oħrajn dan l-istazzjon staqsa kemm se jkunu ġejjin ħaddiema, kemm se jdumu f'pajjiżna, x'se jkunu l-kundizzjonijiet li bihom se jkunu qed jaħdmu u fejn se jkunu qed jgħixu. Diġà nafu li f'Barriera fl-Imqabba hemm ta' ħaddiema li tpoġġew f'containers. Net News kien ħareġ bl-aħbar esklusiva li dawn il-ħaddiema kienu tqegħdu f'dawn il-containers f'qiegħ barriera abbandunata, possibilment b'mod illegali. Jidher li dawn il-ħaddiema li issa bdew jaslu f'pajjiżna għall-ewwel tqegħdu f'residenza abbandunata fuq is-sitt tal-Barriera li nbidlet f'attak mamar bis-sodod. Iżda kif in-numru żdied, dawn kellhom jibdew jitpoġġew f'containers li tqegħdu fil-Barriera. Barra minn hekk skont sorsi dawn il-ħaddiema se jkunu qed jitħallsu bir-rata miżera ta' €4.50 fis-siegħa, rata li ma tqarribx lejn dik li tingħata lil ħaddiema fil-kostruzzjoni bħalissa. U għaldaqstant qatt ta' kontratturi qed jgħidu li huma qatt ma jistgħu jikkompetu bis-servizz tagħhom ma' dawn il-prezzijiet.